Matul l-2021, il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità ħarġet 3819 il-Blue Badge. Il-Blue Badge hija dokument legali li tagħti l-possibilità lil persuni b'diżabilità sabiex jipparkjaw il-vettura tagħhom f'post ta' parkeġġ riservat. Dan minħabba diffikultajiet fil-mobilità tagħhom jew diżabilitajiet oħra. B'kollox fl-2021 inħarġu 2064 Blue Badge għall-irġiel u 1755 Blue Badge għan-nisa. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Samantha Paċ Gazan spjegat li l-persuni li huma eleġibbli għal Blue Badge jistgħu jibgħatu minn diżabilità fiżika, intellettwali, psikosoċjali, visa u smigħ. Insibu diversi reserved Blue Bays fil-komunità ġifieri u għandek dawk li huma personalizzati u dawk li huma communal. U ovvjament importanti li kemm jista' jkun nevitaw li jkun hemm abbużi u li persuni li m'għandhomx il-Blue Badge jipparkjaw fuq dawn il-bays. Matul is-sena li għaddiet, l-Unità tal-Infurzar fih dan il-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità identifikat 2210 Blue Badge skaduti li qatt ma ġew irtornati jew imġedda. Il-Kummissjoni għal persuni b'Diżabilità spjegat ukoll uħud mill-isfidi u l-abbużi li jinvestigaw marbuta ma' din l-iskema. Hija spjegat li l-iktar abbużi komuni li tinvestiga l-Kummissjoni jkunu dwar koppji folos ta' Blue Badge u użu ħażin tal-Blue Badge. Fejn jidħol abbuż, sfortunatament ħafna mid-drabi jsir mill-familjari stess fejn ma jkunx hemm il-persuna b'diżabilità magħhom u jagħmlu użu mill-Blue Badge biex jagħmlu qadja malajr. Dak huwa użu ħażin tal-Blue Badge u m'għandux isir. Apparti minn hekk insibu wkoll sitwazzjonijiet fejn persuna tagħmel kopji tal-Blue Badge.